Training meta kont nefal ġebel li ġim xej, għad ma mot ġim fajti. Ġebel u minn hemm bdejt. Għax il-nannu kien jefaw il-ġebel, il-nannu kien saħti u ġejt palu. Pero mbagħad inti ħutek, pereżempju, ma nafx għandek x'ħutek, għandhom din is-saħħa straordinarja. Hija. Kien pereżempju id-direttori tal-telefon tal-Londra ta' xi kien jaqtawa ftit sekondi ta' bum. Għawek kien għallu s-saħħa. Let jgħajtoni dina don ieħor. Barra id-don tal-ġenetika il-muskoli tiegħu li għax aħna għandna żewġ kwalitajiet, il-muskolu għandu żewġ kwalitajiet ta' fiber. Għandu slow twitch u għandu il-fast twitch. Li għandhom type 1 u type 2. Iktar ma jkollok mid-type 2 mill-fast twitch, iktar jkollok saħħa fil-muscles u iktar tista' tagħmel movimenti maġlin, tifhem? Is-slow twitch huwa li ġarek tagħmel iktar affarijiet fit-tul u bil-mod, mentri il-fast twitch iġaluk tikkoordina u tagħmel iktar ma jutik iktar saħħa, u però ikun iktar f'temp qasir. U l-muskoli tiegħek jgħajjew iktar malaj, ikun spen qasir, ma jkollux spen twil.